Insellmilkom u nilqakom għal edizzjoni speċjali ta' PM News Malta. Kif għednikom matul din il-ġimgħa se nittrattaw it-tema tal-libertà tal-espressjoni. U għal dan il-għan, illum il-mistiedna speċjali ta' dan il-programm hija Felicien Prinkat. Insellimlek, Felicien. Insellem li U raġel taħħa Tony, insellimlek ukoll Tony. L-għan ta' din id-diskussjoni illum se tkun biex naraw insegu iktar mill-viċin dan il-każ. Apparti ovvjament il-konverzazzjoni li se jkollna ma' Felicien u raġel tagħha, aħna wkoll iktar kmieni dalodu ilżina naqra fit-toroq biex naraw naqra n-nies jaħsbu fuq il-libertà tal-espressjoni. Imma Felicien ħanibda minnek jiena. Għajjimt tsunami inti. F'temp ta' ftit sigħat. Ħudna naqra x'ġara dakinhar dik il-famuża ġurnata u spjegalna naqra għax irridu naraw kif minn dakinhar wasalna sal-lum. Nibdew minn hemmhekk. Ara l-programm sar, naf li ma ħallewniex nitkellem. Daqqa ngħidu aħna Ottubru Mhux tas-sena l-oħra ta' 2023 u qabel. xek, eżatt. Waqt Popolin, il-programm kemm il-darba mort. U mhux dak biss jiena mort Xarabank kien ili għaddejja snin, jiġifieri, immur hemmhekk inkun waqt il-panel, meta kont immur fil-bidu ġifieri fuq Xarabank, ġifieri minn dejjem kont inkun persekwitata, nirċievi ġifieri jittri anonimi. Ejja mmorru paslura Felicien. Ħalli nibdilkom il-bidu din kienet vera tsunami, l-ikbar waħda. Inti tkun mistiedna minħabba reliġjon li tħaddan. Propja il-fidi. L-minnet tisegwina x'laqqas jiena ma naf. Allura ħanitgħallem mal-udjenza tagħna. Pjuttost Ġesu lili ħariġni mir-reliġjon, għax reliġjon hija parti mill-kelma tal-Alla mbagħad miżjuda u mnaqsa min-nies, jiġifieri mill-umani. Jiena nemmen fil-kelma tal-Alla biss, qed inħares l-ewwa x'għandi hawnhekk. Tifforma parti minn xi grupp imma Mhux grupp. jew Ara, rasek. Aħna u xarrati u ma tistax il-Knisja tal-Alla. Forsi profeta jien naf Felicien, no? Jiena profeta wkoll ġili għall-mulej ċerti affarijiet fuq ċertu nies u mur ngħidilhom ukoll. Ġifieri għaddejt minn dik l-esperjenza wkoll. Imma jiena kif tammiet għax suppost iridu l-ewwel nemmnu u mbagħad nitamdu. Kif tammiet il-sini minn dakinhar ma jistax jieqaf ix-xandar. Sintendi għax ikun l-Ispirtu Santu ġew fija u qatt ma anka Xarabank per-każu meta kont immur fuq Xarabank għax dejjem kont ngħaddi minn persekuzzjoni, kienu jgħiduli għalfejn tmur. Ma jiena lan tiegħi kien biex inxandar. Fil-fatt il-mulej kont ngħidlu, mulej hi Xarabank mhux biżżejjed, ara sa tagħmel u għandi bżonn ta' programm. U għamillilek, U fil-fatt għamilli programm kien fuq F-Living Channel li grazzi mulej għal Karl, ġifieri mexxa lil Karl u Karl ikkomunika lili u għamilna 47 programm fuq il-kelma tal-Alla għadu għaddej u qiegħed fuq YouTube. Ġifieri dejjem kont immur jiena lan tiegħi huwa li nxandar il-kelma lil Maltin. Ġifieri ma nistax nieqaf. Ma nistax nista' sinjuri li mhux se tieqaf. Le, għax l-Ispirtu Santu ma nistax nagħlaqlu ħalqu. Nixtieq nieħu l-opportunità illi ngħid lil min qed isegwina illi jekk ikollu xi mistoqsijiet għal Felicien Prinkat jiktibhom fuq YouTube u mbagħad inkunu nistaqsuhomla li nitlobu korteżija u rispett lejn din il-persuna li llum għal darb'oħra qiegħda hawn preżenti u għandha l-opportunità tgħid in-naħa tagħha tal-istorja. Sa dan it-tant għaddew is-snin, ġifieri jiena anka ġifieri t-tieni programm li kont mort fuq il-festi niftakar fuq Xarabank. Min wara dak il-programm tlift ħafna studenti. Dan kollu għax il-Alla rridu nqimu u lilu biss rridu naqdu. Ġifieri din li mmur fuq programm għalija kienet xi ħaġa li jiena drajta ġifieri u kont il-mulej preparani dejjem
Għal xi ġdieħla, għax Ġesu jgħidilna la d-dinja tobot lilu, ħadobot in-nies tiegħu wkoll. Ġifieri naf. Imma mbagħad ikun hemm ċertu wkoll skritturi fejn jgħidlek il-mulej imberkin intom li tiġu persekwitati mħabba f'ismi għax tagħkom hija s-saltna u dik tqawwili wisq. Qalbi wisq. U fil-fatt kont ħanistaqsik fil-isjan għax fl-aħħar mill-aħħar inti umana. Ma kontx tibża jew ikollok jinnaf tbiddel femtek isek xorta bqajt tippersisti li tibqa' tmur akkost ta' dak li inti Iva, kont iva. qed tirċievi lura. Mhux kulħadd jista' jifhimni għax il-ħaġa l-erġ li jkun hemm issa qed ngħidlek hemm qabel Popolin. Ħanejdlek dejjem jiġrili xi ħaġa, ma din xi ħaġa spiritwali min-naħa tax-xjaten. Ma jkunx iridni li mmur. U dejjem jiġrili xi ħaġa perkażu dakinhar jiena il-lejl ta' qabel ta' Popolin l-aħħar wieħed. Bqajt dieħla ġol ħġieġ til-bieb ġifieri fejn tal-kċina ġifieri naf li minn hemm kelli ngħaddi li tista' taħseb il-nuċċali ġiniek mhux dan għax li ġiniek immarka l-ħġieġa u baqgħet hemm x'ismu. Jien ħassejt id-daqqa ġo fija u qed tillami qed għada b'xi gundalla daqs is-sejra. Imma ma nafx kif, wiċċi ma ġrali xejn, jiġifieri. U mort. L-istonku dejjem ħenħoss dik ix-xi ħaġa ta' tferfir għax naf. L-ispiritwalità li tkun għaddejja fejn ikun hemm xi ħadd li jkun irid ixandar għax kull wara programm li mort dejjem kien hemm xi ħadd ħanejt anke jekk ikun hemm wieħed imma mhux wieħed kien hemm. Ħafna nies ġew ħanejt hekk. Ħafna ġew għand il-mulej b'dak li semgħu jiena waqt dawn il-programmi. U jiena dak huwa l-pjaċir tiegħi, dak huwa għax ngħid servejtek inkun mort iva għaddejt minn dan kollu imma kien hemm ruħ li salvat. Għax dik hija li aħna nxandru il-bxara tajba x'għamel Ġesu għalina. Għax ma ħaniġden li morru qudiem Alla. Ħadd. Ġifieri inti milli qed nifhem tipprova tfakkar lil min qed ikun qed isegwik illi isma' aħna maħniex hawnhekk b'kombinazzjoni il-Bibja li hija skrittura li tipprova tfakkarna aħna minn fejn ġejna u li rridu nibqgħu umli qed nifhem sew. Umli u dejjem nitolbuh maħfra. Il-maħfra dik hija l-umiltà li nindunaw li maħna xejn mingħajru. U li naċċettaw li Kristu bħala sit is-Salvatur tagħna. U minn hemm nibdew mixjin. Issa qed li qiegħda fuq għadda, nagħmel parti mill-Knisja ta' Kristu. Diki il-Knisja ta' Kristu li timxi biss skont il-kelma tiegħu. And that's it. La iktar u lanqas inqas. Għaxin kif taħt il-Bibja inħsattu. Ġifieri inti qabel ejja ngħidu qabel ma ltqajt mal-mulej qabel ma kontx temmen jew kont iva kattolika u kont ġifieri minn dawk tal-festi l-inħobb inċabċab lill-istatwa tal-Madonna tal-Grazzja xina żabbarija u bid-moħħ nieżen imma no issa għandu ngħid li dawk l-affarijiet Alla ma jridhomx. U minn dakinhar bdiet il-persekuzzjoni anka fil-familja tiegħi, x'kombinazzjoni oħti l-bieraħ jasra xtejx kemm kien kbiet u fuq ir-radio jitkellmu fuqi fuq ir-radju kiet żabbar dak iż-żmien jgħidu li qiegħda ma' xi setta tax-xitan qed inxandar il-Alla u qiegħda ma' setta tax-xitan. Imma anka lil Ġesu qalulu inti għandek ix-xitan fik, ġifieri mbagħad jien min jiena. Ġifieri li huwa perfett, Ġesu għax huwa Alla. Ġifieri mill-ewwel ġifieri li jien kif sirtna fil-verità l-Ispirtu Santu beda jaħdem fija, grazzi mulej fija u
u binti Iżadora, għax it-tnejn tammidna fl-imkien, incredibly. Li għaddejt minnhom ukoll għax mbagħad minn hemmhekk tibda it-taqbida ma' Satana u da jaf għax issa jafni sew. U meta ntqajt miegħu kien għadu atew. Imma dejjem kien ta' sapport għalija għax daqs kont ngħidlu għax tant kien jitbaqbaq. Meta kien jara dawk il-kummenti fuq, kien jgħid jara jiena ma nemminx. U xorta, qed ikolli, kont ngħidlu ħita tixkas, dik qiegħda hemm. Ullum il-ġurnata Tony għadu għatej u jew jemmem ftit. Le. Tammet ukoll. Grazzi mulej. U minn wara dan il-programm beda jaħdem ukoll iktar fih. Ġifieri ġraw affarijiet koroħ, imma ġraw affarijiet sbieħ. Għax dak il-perjodu ta' waqt li għaddejjien iż-żewġna. Ejja morru lura All right. għal-ġurnata meta inti kont fuq dak il-programm. Meta inti kont hemmhekk, kont qed tħoss li qisu ħajġri xi ħaġa u kellha mort hemmhekk normali biex titkellem. Kif kienet dik l-esperjenza? Bdejt inħoss li stonku diġà qed jiġani. Kont naf li ħajġri xi ħaġa. U x'ġara, ġifieri? Il-biċċa qedaw. Ġifieri jiena kull ma qed, ġifieri l-ewwel dan il-programm kien fuq dominazzjoni differenti. Jien naħseb li ħanara ħajkun hemm perkażu Hinduisti, Musulmani, għax dawk huma dominazzjoni differenti. Mhux ġab lil-Pastor Gordon u jiena tal-istess fema, tal-istess fidi. Mbagħad assis, psikjatra, u għatew li għajjar il-Alla kattif. Għal fuq dak ma qalu xej, jgħajjar il-Alla kattif. Jiena qbiss u ġew jikkalmawni. Xiex, dak huwa missieri. Missieri wara li tant x'għamelu l-missieri tas-sema. Niżel mis-sema biex jieħu s-saħħta u fuqu biex aħna nkunu liberi, ħalli nkunu den. Unkunu nistaw nidħlu qudiem it-tron tiegħu u nitolbuh. Fetħinna iċċartet dik il-portira li assis il-kbir biss kien jista' jidħol darba f'sena. U laqas kienu jinħafru d-nubiet immissa bis-saħħa ta' Ġesu. Aħna nissejħu qaddisejn għax minn hawn irridu nsiru qaddisejn. Mhux għax aħna perfetti. Imma dik il-biċċa meta mort hemmhekk jiena bil-kemm ħallewni nitkellem. Kolħadd jaqbes fuqi. Biss il-ħaqtet dak li suppost kelli ngħid. U meċċej xi ħaġa speċjali ta' barra minn hawn. Għax din ili nafa jien mindu kont anke kattolika. Mindu kont żgħira. Ironikament, kwotat frażi mill-Bibja poġġida fuqha taħla fuqha fl-qorti. Ara x'ironija. Imma kompli. All right. To throw that in. Ej, viva tibżax ħi meta trid, meta jogħġbok. Meta trid Tony għandek il-kelma wkoll. Jagħtaw bħala sapport għall-Filistjan, imma ovvjament nistednuk titkellem ukoll. Mela inti qed dik il-famuża frażi u li kull ma qed imma tissin ara. Għamlu pjaċir lilkom infuskom. Meta xi ħaġa fuq l-news, fl-aħbarijiet iġibu xi ħaġa, indagaw. Mhux sempliċiment taraw it-titlu daqshekk. Għax il-biċċa qedaw jaraw it-titlu bħal meta kont mistiedna ta' qabel. L-aħħar programm kien ta' Popolin, dak kien l-ewwel wieħed. U dak l-aħħar kien fuq il-festi. U jiena qed li kull min imur il-kelma talla tgħidu rajtu kol minn Eżodu 20. Wieħed mill-kmandamenti li jiena qatt ma kont nafu, hekk, qiegħed uħċonek kbir. Imma tgħid u turi li kull min imur quddiem statwa għal-Alla inti qed tgħidlek tobodu. U t-titlu ġabu li Filistjan qalet li veru jiena qed
Imma ma- skont il-Bibja. Ma qalu skont il-Bibja fit-titlu, qed tifhem, imma jekk tafas fuq it-titlu mbagħad u ġabu li minn Esodu 20, imma n-nies jaqbdu jaraw it-titlu daqshekk jibdew Jkolli jiġġudikaw. nistaqsik imma fil-Issjan jien minix Kanita tal-festi biex nagħmluha ċara. Ġifieri mhux ħatarani. Imma huma wkoll xi ħaġa tradizzjonali. Ġifieri naf nies illi vera huma Kaniti tal-festa imma vera jemnu fil-patrun tagħhom. Ġifieri hija parti mill-fidi tagħhom. Taf x'qed inti? Pjaċiru l-mulej bil-briju tas-sibt filgħodu. Kulħadd sakra ma jarax ħadd. U drogi. U drogi. Right? Sfortunatament Kulħadd imċallas. dik iwa saret realtà tal-lum imma qabel kollha ngħidu li kienet differenti. Jien għam diet Christian minix bħal fil-Issjen, right? Għadni nibda li sena biss mamet li nista' ngħidlek imma huwa li l-Bibja tgħid thou shalt not make graven images of things on the earth, things in the water or the sky above. Issa jekk inti tagħmel dawk il-graven images, jgħidlek xi riżultat se jkun ukoll li you will suffer iniquity to the third and fourth generation. X'għandek x'tifhem fiha di u ma tifhimx, right? If you want to walk with the Bible, that's what the Bible says. Well, jekk naqtaw il-festi għada, għandna mit-sena seħta fuq Malta. Jekk kienu timxi mal-Bibja, right? U mill-li qed naraw il-pajjiż qiegħed taħt seħta gravi, bħala individwi u bħala pajjiż in ġenerali, as a collective group. Fil-Issjan. Nistaġeb biħin. Għatlek li ġew biex jissapporti għakillu. Imma qed ixandar. Grazzi mulej. Imma il-biċċa edaw, għax inti għetlet li xaħġa tradizzjonali u fil-fatt is-suġġerejt kont għax ma jagħmlux il-gażini, għax hija sabiħa laqda hekk, jagħmlu per-każu kunċerti meta tiġi tkun festa tar-raħal. Umbat jinaqdu fl-imkien. Bħal festa frawli, let's say. Ma tkun il-festa tar-raħal. Bil-kultura, tal-raħal, imma mhux hekk. U mingħajr karta pesta. Eżatt, karta pesta ġifieri għall-istatwi. Imma mija jiena mhux tal-li jekk tal-inċabċab kont u bidmuħ nieżel. Kont dedikata. Iva, imma missa naf fil-verità Issa, mela, ħammorru narġu il-program, Iva, u xġara minn hemmhekk, ġifieri mela. it-tsunami ta' wara. L-aħħar biċċa laqas, għax jiena laqas kien saħallini ngħid l-aħħar biċċa x'kien hemm xi ħadd xejdulhom mill-udjenza li qalli allura inti x'temmen x'hemm differenti għaliex. U kif kon sa nirrispondih għalli sa nirrispondih wara. Mbagħad sa jagħlaq il-programm u ma kont sa ngħidha, ġifieri x'għamel Ġesu għalina, ġifieri fl-aħħar tal-programm hemm qiegħda din. Ġifieri, sa dan it-tant jiena bqajt hemmhekk, bqajt inkompli xandar, kien hemm xi żgħażagħ ħridu jsaqsuni, bqajt magħhom u kont diġà qed nisma' il-PBS qed jagħmel editing ta' parti xi qed jien għax imbagħad qata' fejn jiena ngħid minn Adam u Eva. Dik li hija importanti ħafna, għax jiena kif nista'. It's dishonest journalism. Mbagħad l-ieħor qiegħed jgħid dak il-ġuvni li kien hemm li jiena insultajt lill-ġenituri tiegħu għax huwa twieled. U għalhekk semmejt il-loħtijin. Ma ħallewniex nispjega għaliex semmejt il-loħti. Il-loħti semmejta jien biex jiena nurihom li m'għandix għalfejn nipponta subajja għax għandi tliet oħra. Jien mhux oħti biss kelli Down syndrome fil-familja ta' għandi jiena nepulti għandu twins li jitwildu darba f'miljun. Li jemmu żekk. U minu special needs għax issa tittoqgħod attenta x'issa tgħidilhom diżabbli xiex ma nafx. Għax il-kelma diżabbli fil-programm laqas biss instemet, laqas kien hemm.
call them alternatively abled. Ġifiri, allura jien ħanajja l-neputi tiegħu l-mara tiegħu wara lilhom dawn is-snin kollha minn operazzjoni għal operazzjoni għandlu boħtib kollox u r-raġel tagħha il-lami għalulhom li sa 4 snin sa jgħixu mallum il-ġurnata għandikun għandhom 20 sena. Jien sammur najjar. Ġifiri, għandek esperjenza personali fil-familja Barra. ta' disabilità u koll. Ġifiri t-nej, minn żewġ naħat. Ma tarax. U laqas il-ledewa tiegħi jien ma nasal biex najjar. U najjar u ġifiri, no way. Imma jiena qed għaxu saqsini, issa l-biċċa edaw. Di ma kellix tkun domanda boq. It was taken out of context. It was a lot of question. Il-biċċa xi 15 qabel kien hemm is-segretarja ta' Quintin, jew ma nafx ta' min, insomma tal-producer tal-programm. U taf inti iċemplulek biex imbagħad jieħdu man-noti u jiena fl-istess ħin għajt inkellima u inxandar jien mill-ewwel kif nitkellem fuq il-kelma talla. Tiġik naturali. Tiġi naturali. Minn dak kollu li qed jien. Fejn hija per każu meta tilla rridu nitwildu mill-ġdid biex insalvaw hekk jgħidilna Ġesu. Fejn huma dawk l-affarijiet x'inhija d-differenza? Fejnhom? Jiġi jażilli għax qalli inti meta fuq it-telefonata assoċjajt il-mart mad-dnub. Diki, dak li ġara. Arġajt bdejtlu mill-bidu li Alla ħalaqna perfetti, ħalaqna biex ma mmutux, imma mħabba dnub. Id-dinja nsteħtet. Dak li ġara, issa x'kulħadd jgħid aħna ġbija Alla. Id-dnub oriġinali. Id-dnub. Huwa parti mid-dogma kattolika wkoll. Eżatt, diki. Iġifieri jiena kont qed ngħidlek qed nisma' li qegħdin jeditjaw il-biċċa tiegħi qed tarisma' qed nisma' leħnien. Ma kontx naf li dak il-ħin stess ħajġibuha fuq l-aħbarijiet. Ġifiri din mbagħad ix-xandred dakinhar stess wara l-programm mela fil-għaxija. Nidħol fil-karozza, tlaqt il daw il-ġuventur u żgħażagħ li kien hemm u ġuventur biss kien hemm li kont qed ngħidilhom u ċerti affarijiet. U fħim minnhom imbagħad ħareġ Quintin u qal jiena imma l-ħil festa insomma kif qed tgħidli inti. All right, jagħmelu. Ġifieri da laqas Alla ma jimponi fuqnax. L-inna ħalaqna bil-friwil. Aħseb wara jiena. Whatever. Nidħol fil-karozza u mill-ewwel insib messaġġ ma jmissikx tistħi. Kien dan-messaġġ kien jafek jew inkella. Jien nafhem minni nsejf dak il-ħin. Imma bdejt ngħid, jiena xed ħażin, xed ġdid. U mbagħad jien sa dan it-tant lilu ma bqajtx ngħidlu li qed imur f'daw il-programmi ħalli ma joqgħodx inkwieta. Jassa xi u jibda jinkwieta. U jiena kun naf li daw ħajġru kull darba. Ġifieri ma jiena ikun lesta lihom għax jiena ngħid jiena l-aqwa li mmur inservi lil mulej u daqshekk. U anka per każu. She is seeking redemption for people who don't want it and don't deserve it. Imma ikun hemm min. Ikun hemm ħadd ma kien ħaqqu bija b'kollox. Li nkun meħlusa. Ġifieri meta inti mbagħad kont sejra lura d-dar mill-ewwel mhux tal-li hekk tal-imbagħad. Ġifieri biex tara x'intqal ma ntqalx. Mela x'imbagħad ikolli lok fejn jiena nirrispondi u nibda ntihom l-iskritturi, nibqa' sejra wara, mbagħad nirċievi wkoll kif wasalt id-dar. Minn hekk studenta tiegħi li kont ħalima żgħira. Vera weġġajt għax laqas bsart minna għax din meta twildilha xi ħadd b'diżabilità li ridet tikkuntattja ħalli ngħidilha inti għal support il-kuraġġ għax jiena naf x'barka kienet uħti għalija. Jiena naf. Għalija għall-familja tiegħi il-ġenituri dak iż-żmien jiena niftakarhom li min jitwilet
b'xi diżabilità kienu jaqfluhom fil-kantina. Imma l-ġenituri tiegħi kienu joħduha kullimkien il-festivals kulħadd iħobba taf il-kanzunetti kollha min ikantaw propja. U min ikantaw fil-festivals kellna oħti jien ma kemm kienet ħelwa, kienet barka lina. Barka, mhux ġnub, barka kienet. Għax u naf il-ferħ li kelli meta ħallietna, il-ferħ li kelli kemm jien kelli t-tifel tiegħi fuq il-kitarra waqt il-quddisa u x'jismu għawien inċekċek u ferħana għax kont naf li uħti għax hija innoċenti żgur qiegħda hemm miegħu. U jiġifieri kif meta daw jafuni jien jiġu jgħiduli fejn tarani tkellimnix. Din l-ex-studenta Dan l-ex-studenta tiegħi meta kienet żgħira ta' ġifieri sa kbira din ġifieri. Kif? Qed inti orrajt ġifieri. U spjegajtilha imma. Ma rriditx taf. Issa kulħadd mbagħad ċempilli. Int għal xejn ngħidlek biex joħosra. Darba minnhom sibt li sajtih attak tal-qalb. Għax tant ħass sibt li ħan nitilfu. Il-weġġa kienet kbira. Iva. U mhux tal-li hekk tal-li dbaqbaq ukoll. Għax jiena me fit-pattija. Kien għadu għatej u dak żmien. U dik le. U Jiena għalija jekk nara xi ħaġa fuq Facebook, the ideal solution hija li nsib minnu fuq ir-reġistru elettorali mmur ħabbat l-bib tad-dar. U ngħidlu jiena qiegħed ejja nitkellmu issa. Ejja raġunaw. x'għaddilek minn moħħok fil-isjen meta rajt kummenti pjuttost iebsa minn politiċi, ministri fil-gvern, mill-oppożizzjoni, minn kull sfera. Mill-Ministru tal-Ekwalità. X'ħassejt x'għaddilek minn moħħok jekk kien hemm jekk provajtx tikkomunika magħha. Le. Jiena li ħassejt l-aktar minn daw in-nies. Għax daw suppost huma qed imexxu l-pajjiż u suppost għandhom jgħallmu lin-nies x'għandhom jagħmlu u mhux jiġġerrew b'ħannaċ ta' bendu biex jidhru sbieħ. Sorry, biex jiġbru l-voti ma nafx. Ħassejt xi forma ta' bullying minn naħa. Bullying dan? Bullying? Nalija. X'tajjatlu meta Ministru jgħajjarlek il-mara disgustanti. Ibbażat fuq gidba propagata fuq Facebook. Għedli xieqa fik. Right? Jiena, I call to question her competence. Fil-fat battila messaġġ personali, stating just that. You know? Urċivejt weġiba. As if. Homeless, spineless. Nixti għawek ħadna. Spineless, Ma ħallejt il-xaħat barra. L-ikbar problema Malta hija li ħafna nies qed jiġu infettati with the woke mind virus. Okay? U di problema kbira s-soċjetà. Ejdilhom bil-Malti tistax forzi mhux kulħadd jista' jifhem bil. Virus tal-moħħ, right? Marda tal-moħħ jgħidula bl-Ingliż wokeness. Right? Din hija problema u għandha tentacles iktar minn qarnita u jidħlu f'kull parti tas-soċjetà, inkluż il-qrati. Għax issa because of wokeness, people are weaponizing our legal system, okay, biex jekk tgħid xi ħaġa that goes against the grain of the woke agenda, which is usually anything Christian, right? Or anything Muslim. Ma fuq il-Musulmani ma jgħidu xejn, because they got no brass ones, right? Għas fuq il-kalma tal-la ma jaf. Basically, din hija problema. Rridu nidru sbieħ. Kulħadd ifittex xi ħaġa fuq ix joffendu ruħu u fuq ix ikun insultat. At the end of the day, it's words ta'. It's words. Ma joġbok, scroll on. Mela taqbad 150 ruħ bla wiċċ jaqbdu imorru fuq il-commissionaw tal-handikappati u jgħidulhom aħna rridu ntellaw għal-qorti. Umbat wara li tinqata' l-kawża jiġu dal-150 ruħ jgħidu ma xedniex min kontu. Naslu għal-hemmhekk, Tony, ma niġrux. Sorry. Fil-isjen kienet qed tgħid il-insejna persuna barra. Mhux persuna, il-Knisja Kattolika. Yeah.
Il-kurja. Imissom jistħu. Il-kurja. Imissom jistħu, ma eżatt. Eżatt, għax anka xett fuqa din. Grazzi mulej li xett u koll u ħareġ bija Fader Stefan Attart. Dan huwa it-teologu. Alright, mill-fakultà ta' teoloġija tal-Università. Mela, ġifiri li għallem it-teoloġija tal-katekezi tal-Knisja Kattolika. Għax il-katekezi, il-ktib tagħhom huwa differenti mill-Bibbja. Imma insomma, imma xorta hemm daw l-affarijiet, għax jien hemm kont nafhom. Ħares qarrija l-arċipret ukoll. Xiex? U jiġu jibbatuli fuq il-messagġi, ejdilhom biex jitlob maħfra. Xirrid nitlob maħfra? Mela Alla jitlob maħfra, mhux għax jien Alla. Din hija l-kelma tal-Alla ta'. Da mhux li ħarkuta, il-Alla. Il-dawk il-ministri kollha li u minn qegħdin u da. Li istenna l-ministri u l-oppożizzjoni. Għaxina. Marmalja. Iva, dawk li jaħilfu fuq is-salib. Is-salib huwa l-kelma tal-Alla. Issa ħallija li hija biċċa salib għax Alla huwa fl-ispirtu fil-verità imma jaħilfu fuq il-kelma tal-Alla daw suppost fuq il-Bibbja. U mbagħad mela allura ma jafux x'fiha biex jaħilfu fuqha. Ħanwaqfek ftit hawnhekk għax PM News niżel fit-toroq għamilna Vox Pop nistaqsu lin-nies dwar il-libertà tal-espressjoni u kol semmejna naqra il-kas tiegħek. Ejja naraw naqra x'qalu n-nies fil-Belt Valletta x'jaħsbu dwar il-kas ta' Felicien, jekk kienx wieħed ġust, jekk le, u x'jaħsbu dwar il-libertà tal-espressjoni. Wara dal-Vox Pop nerġgħu nkunu magħkom ma' Felicien u Tony. PM News Malta, Chris Kembri, l-lum għankunu għadden dur daqxie zada ġor Belt Valletta biex naraw n-nies jaqblux jew ma jaqblux ma' ċensura. L-opinjoni tiegħu. Taħseb, smajt fuq il-każ ta' Felicien Brincat? Smajt xi ħaġa, followjejtu daqsxejn fil-gazzetti, fil-medja. Jiena taħseb kellha dritt tgħid li kellha tgħid jew le? Jien ma naħsibx li kellha dritt għax imbagħad għalli ta' fuq ċertu disability. Il-fatt li l-qorti qed tagħla favur tagħha mhux kontra tagħha. X'taħseb? Taħseb li l-qorti kellha raġun jew l-qorti kellha tort? Jien naħseb il-qorti kellha raġun ta' għax il-qorti. Ma tistax tmur iktar mill-qorti naħseb il-liġi ma tista' mhix ikbar mill-qorti naħseb jien. Issa il-qorti kellha raġun allura ħajkolli ngħid imbaxxi rasi għax il-qorti. Mawx taħseb xi ħaġa oħra ikbar mill-qorti. Illi qalet l-opinjoni tagħha rigward dak li huwa twemmin tagħha. Ġiet imres għall-qorti kellha 150 rapport kontrija u tellawha l-pulizija ġifieri fuq akkuża kriminali. X'taħseb fuq dan il-każ? Jien jidher li hija redikola. Għax dik kull ma għamlet hija ikkwotat il-Bibbja. M'għamlet xejn iktar minn hekk, iktar kont intella l-qorti il-min għamel dak ir-rapporti kollha, għax ħela l-ħin tal-pulizija u tal-qrati. Bonġu għalikom, qed inkellmukom minn PM News Malta. X'taqna nkun nafu, taqblux mal-libertà tal-espressjoni? Żgur li naqbel. Taqbel mal-libertà tal-espressjoni. Naqbel mal-ġurnalisti li għandhom ċensura. Żgur li le. Dik ngħidilna huwa ħanejni. Mal-ġurnalisti naqbel ikunu onesti, jgħidu l-verità kollox. Mela. Hekk għandu jkun. Hekk għandu jkun, 100% hija. U rigward il-każ reċenti li kien hemm ta' Felicien Brincat pereżempju illi qalet dak li taħseb u t-telet il-qorti. Felicien Brincat x'għamlet? Dit kelmet qalet l-opinjoni tagħha kif tara l-affarijiet. M'għandix dritt. U kwotat il-Bibbja kif tara ħajja u t-telet il-qorti. Ismani, il-Bibbja kulħadd jgħid li jrid. Fuq il-Bibbja, kulħadd jivvinta u Bibbja waħdem. Rajt jien nemmen, issa ħadd ieħor għandu li jgħid u dritt li jgħid li jrid. Ma nimxi fuq il-Bibbja waħda li naf biha jien tal-nimbiha jien. U taħseb li xi ħadd ikun qal xi ħaġa forsi li mhijiex daqshekk korretta għandu jiġi kkastigat sakemm ma jkunx attakk personali fuq xi ħadd
tifhimni u teddida? Ismani, illum ġejna fi stremeta li kulħadd professur, kulħadd tabib, kulħadd politikant, il-Facebook illum kulħadd jgħid li jrid. ċensura, taqbel ma' ċensura? Qatt ma nista' naqbel dwar ċensura, ġifieri Malta għandna ċensura taħdem kontra żewġ naħat, min għandu opinjoni forsi iktar liberali u min għandu opinjoni iktar konservattiva. Rigward il-fatt illi melux kien hemm xi ħadd fuq opinjoni personali bħal Felicien Brincat illi telat il-qorti u ġiet infittxija rigward dan. Taqbel li jista' jsirek? Sirna laqsa ngħid il-kelma soft, imma sirna wisq qabel orajt forsi mhux ħanajt li tista' tgħid li trid, ġifieri il-każ ta' Felicien jekk niftakar sew dal-aħħar fuq il-medja kien hemm illi raw il-klipp kollu u l-medja qatat biċċa li qalet li deret differenti milli jekk xiex qalet, ġifieri dik il-problema. Jekk hi ċċensurawha u ma urrewx full klipp tagħha, kif jistgħu jieħdu għall-qorti jekk ma tawx iċ-ċans biex titkellem u turi l-opinjoni tagħha. Inti taqbel ma' ċensura? Iċ-ċensura diment li tkun f'posta u kif suppost iva, imma kif inhi attwalment illi inti tgħid ħaġa u tiġi manipolata dak li tgħid inti biex ifisser xi ħaġa oħra le ma naqbilx. Li naqbel imma li kull persuna għandu jkun fil-libertà tiegħu illi jgħid li għandu jesprimi l-opinjoni tiegħu b'mod liberu mingħajr ma jibża li se jkun hemm xi repercussions kontrih ħabba l-opinjoni tiegħu sakemm dan mhux qed iweġġa' il-terzi, imma bħala opinjoni jien naqbel li kulħadd għandu jkollu ċans li jesprimi l-opinjoni tiegħu. Issa fejn jidħol li wieħed iweġġa' l-terzi pereżempju jekk xi ħadd jgħajrek u wieħed jista' jtelek il-qorti pereżempju? Skont x'inhu l-livell ta' tajjib jekk qegħdin ngħidu illi joffendik jew affarijiet hekk iva, imma jekk huwa għandu jtellek l-istat? L-individu għandu jtellani, mhux jew libel, qed tirreferi għal libel? Libel iva. Libel. Imma l-istat itellek ġifieri kawża bil-pulizija. Bil-kriminali ġifieri. Jiena nemmen illi jekk persuna ex li offendini intellaw l-qorti jiena jekk nħossni li ġejt malafumat, nħossni li ġejt akkużat ta' xi ħaġa, meddet jew whatever, intellaw jiena, imma mhux il-pulizija għandha fejn tindaħal għandi xi nresqu jew le. Qed ngħidu aħna li jekk xi ħadd jgħidlek baħnan pereżempju biex xi ħadd l-opinjoni tiegħu li jiena baħnan u jiena ma nħossniex offis, m'għandix għalfejn tmur l-qorti, jekk imbagħad jiena nħossni li jiena offis bil-kelma baħnan u inħoss personalment jiena inħoss li għandi nagħmel proċeduri legali, nagħmilhom min jeddi. M'għandix inkun obbligat imma li nagħmilhom. U kien hemm każi anke reċentement bħal każ ta' Felicien Brincat illi kontra l-parir tal-pulizija di xorta waħda tellat il-qorti. Mela. Mhijiex l-ewwel każ f'Malta li kontra l-parir tal-pulizija persuna tella l-qorti xorta. U mhijiex l-ewwel u l-qas l-unika. Imma ma naħsibx li huwa ġust illi jekk il-pulizija ma ssibx evidenza illi persuna għandha tittella l-qorti biex tara ixħatja jew le għandha titressaq xorta, għax dan huwa bullying, bil-polit huwa tibta bullying fil-verità, illi jekk il-pulizija tgħidlek isma' jiena m'għandix evidenza biżżejjed biex nressaq għalfejn l-AG għandu jobbligani li rrid nressaq bil-fors. Jekk dan huwa sottili ħafna tibta bullying għalija jiena fuq il-libertà tal-espressjoni. Personali taqbel ma' ċensura? Jiena ma naqbilx ma' ċensura per se, fis-sens li il-libertà tal-espressjoni wieħed għandu dritt jesprimi ruħu. Naturalment jiddependi x'tifhem biha ċensura, ġifieri ċensura illi jiena liberament nażel illi
għalija personali kif kellna fil-passat ċensuri, pereżempju, tax film stara, pereżempju, assolutament ma naċċettajiex. Alright, nifhem illi għal ċertu għall-etajiet għandu jkun hemm ċertu linji gwida, imma dak is-sens le, dik it-tip ta' ċensura assolutament ma naċċettajiex. Naturalment, jekk qed tifhem mbagħad ċensura li xi ħadd jew fuq il-media jew fuq is-social media jew kif qegħdin hawnhekk nitkellmu li nafu li dina se tidher x'imkien illi wieħed jiġi ċċensurat għal dak li jgħid jiddependi mbagħad x'se jgħid. Jiġifieri jekk b'xi mod nafu li hemm ċertu reati kriminali li wieħed jista' jikkommetti jekk jesprimi ruħu b'ċertu mod fejn jkun pereżempju xenofobiku jew jkun diskriminatorju lejn xi razza jew xi kuluri jew xi sezzjoni ta' individwi illi allura jagħtu lok għal reat kriminali. Hemmhekk hemm linji fil-liġi li wieħed ma jistax jaqbes. U naturalment jistgħu jittieħdu passi u persuna ukoll titella l-qorġu tinstab ħatja u dik allura naqbel magħha għax hemm limitu, ġifieri aħna meta nitkellmu dwar drittijiet, dritt huwa naħa ta' munita, ma' naħa l-oħra tal-munita hemm id-dmir ukoll, ġifieri kull dritt għandu dmir u naturalment id-drittijiet huma għandhom il-parametri tagħhom. Għaliex għax inti id-drittijiet tiegħek huma sal-punt li inti ma tirfisx u mbagħad id-drittijiet ta' ħadd ieħor. Jiġifieri allura meta aħna nitkellmu dwar id-dritt li huwa dritt fundamentali, dritt tal-espressjoni, mhux bħal pereżempju drittijiet oħra. Nifhem illi iva mbagħad għandu jkun hemm parametri ċari illi joħorġu mill-liġi illi s-soċjetà in a moment of time tkun qiegħda tqishom bħala linju ħomor illi wieħed ma jistax jaqbes. Qed ngħid at a moment in time għaliex anki hemm jafu isiru bidliet kif saru wkoll fil-liġi tagħna biex dawk il-parametri jinbidlu wkoll. Jiġri is-soċjetà li tiddeċidi, il-leġislatur li jiddeċidi skont il-fil li jkollu tas-soċjetà fil-mument. U f'każ pereżempju tal-libell, jiena jartek patata pereżempju jew ġidra jew kaboċċa. Taqbel li l-pulizija tista' tresqek mod kriminali? Dakka hemm ċertu reati li wieħed jajjar il xi ħadd iva, naturalment għax hekk inti m'għandek l-ebda dritt li toffendi xi ħadd, jekk inti tittamel argument u tirribatti persuna. Lo ħaġa inti qatt ma tirribatti persuna, inti tirribatti l-argument. Mela jekk inti trid b'xi mod twassal messaġġ ta' nuqqas taqbil ma' dak li jkun, m'hemmx għalfejn teħditli, m'hemmx għalfejn tajru u m'hemmx għalfejn inti toffendik. Aktar u aktar meta dan tagħmlu fil-pubbliku, ġifieri tafu tkunu one to one, imma tafu tkunu fil-pubbliku illi dak id-diskors li qed tgħid inti qed jiġi espost il-pubbliku. Ovvjament quddiem in-nies, jiġifieri prattikament tajjar xi ħadd quddiem in-nies iktar u iktar hija xi ħaġa illi mhijiex xierqa u naħseb illi għandu jibqa' reat kriminali f'dak is-sens. Ovvjament mhix m'għandix tkun il-pjena xi waħda kbira, aħna jkollna minnhom daw il-qorti ta' ġifieri. Imma naħseb illi għandu jibqa' bħala reat kriminali. Ma naħsibx li għandu jkun hemm il-libertà assoluta li inti filmi għandu jkun kriminali jew għandu jkun għandu jibqa' reat kriminali illi wieħed joffendi lil xi ħadd speċjalment fejn qiegħed m'għandekx ikollok id-dritt li inti persuna tajru għalfejn għandek tajru. Ġifieri naħseb għandu jibqa' reat kriminali. U x'taħseb fuq il-każ ta' Felicien Brincat? Il-każ ta' Felicien Brincat kienet kwistjoni ngħidlek sew ma segwejtx eżattament x'intqal u x'ma ntqalx, però naf il-każ ġara fis-sens illi hija ġiet liberata għaliex kien jirriżulta biċ-ċar illi dak illi kienet id-diskors illi bih kienet qiegħda tiġi akkużat illi qalet fil-verità ma qalitux, mid-dera kien jirriżulta minn qabel ma bdew il-proċeduri illi kien jidher biċ-ċar li dak id-diskors ma kienx intqal. Però nonostante nuża kelma li jużaw l-avukati xorta ittieħdu l-passi. Naħseb li hemmhekk wieħed għandu jara li xogħlu jagħmlu sew, jagħmlu aħjar, illi meta il-pulizija f'idejhom ikollhom provi ċari li każ ma hemmx
m'għandhomx jieħdu passi. Issa jekk kienux il-pulizija u kienx l-avukat ġenerali illi xorta mexxa xorta l-avukat ġenerali ħadet il-passi f'dan il-każ, dika storja oħra. Però xorta nerġa' ngħid anke jekk ikun l-avukat ġenerali illi xorta notwithstanding kieku passi, naħseb illi għandha tintrefa' responsabilità. Jekk jirriżulta lek biċ-ċar, ma trix tkun l-attitudni tal-prosekutur m'għandix tkun u iva nħallu f'idej il-ħorti jaraw mbagħad. Ġifier anke meta għandek dubju inti li tuħux passi xorta tuħu passi u tħalli f'idej il-qorti tiddeċidi, naħseb illi dik hija nuqqas ta' responsabilità wkoll. Nirringrazzjak. Grazzi. Jekk wieħed jaqbilx mal-libertà tal-espressjoni jew inkella wieħed jekk l-istat jistax jiċċensurak, x'taħseb fuq dan kollu? Ħanibdew minn hekk, naħseb il-libertà tal-espressjoni għandha tkun assoluta. M'għandux ikun hemm inti l-għamel mill-istat, l-għamel privat fuq il-libertà tal-espressjoni. Naħseb dik hija dritt li għandu kulħadd li jgħid li jrid. Ovvjament fejn għamel daqsxejn lajn huwa fejn tinċita forsi xi violenza, fejn tinċita hatred kontra xi ħadd. Hemmhekk imma again xorta diffiċli tagħmel il-lajn naħseb kif inhuma l-affarijiet. Reċentement kien hemm żewġ każi, wieħed li kien hemm kummedjant illi waqt programma jgħat lil persuna partikolari, nistgħu ngħidu li kien pastor u għajatlu asshole u ġintella l-qorti, ġifieri kien hemm libel fuq għal-ħaġa u talet l-qorti. U reċenti, iktar reċenti minn dan, fil-Isjam Rinkat ukoll ġiet imtella minħabba l-fatt li dik kienet tgħid l-opinjoni tagħha rigward il-Bibja u ma tħallix tlestak li kien għedha tajt, pero bazzikament din ġiet imresqa u l-lum il-ġurnata ġiet il-liberata. Ma taħseb illi fuq opinjoni, per eżempju, jew nkella fuq xi ħadd ikun jiċċajta kif tifhem anti? Ifhem. L-ewwel nett irridu nagħmlu distinzjoni bej xi ħadd li jiġi offiż u hate speech. L-offiża mhux it-tiegħi ma tirċevija, ġifieri jiena jekk xi ħadd jgħid li isma' inti kemm int qasir, jiena sa niġi offiż, imma naħseb il-persuna l-oħra għandu kull dritt jgħid hekk ġifieri. Ġifieri dak interpretation għax inkella ma tistax where are you going to draw the line fuq l-offiżi ġifieri. Again, nerġa' ngħid ġifieri fil-każ ta' Felicien naħseb ġiet interpretata ħażina, mhux 100% korretta. Imma jekk kellha bżonn tajtek u jekk temmen hekk, naħseb m'għamlet xejn ħażin billi tajt li kellha tajt. Iktar u iktar fil-każ ta' komedjant li għajjar għadu kif għadda minna River of Life, fej, I mean, da kellu kull dritt jgħida ġifieri u ma kien hemm xejn naħseb ma kellux għalfejn jitressaq il-qorti tal-li għalhekk. Nerġa' ngħid ukoll fl-ambitu umoristiku tal-arti iktar u iktar naħseb għandu jkun hemm iżjed leeway naħseb biex ma neqirdux anki l-umorizmu intelligenti, ovvjament mhux l-umorizmu baxx u x'ismu, għax inkella ħanispiċċaw ħadd ma jista' jgħid xejn fid-dinja ġifieri. Do you know anything about the case of Felicien Rinkat recently when she said her opinion about the way she sees things, about birth and all of that? No, I don't know enough about her case, but I can tell you about a different case that I heard of, which was a bit controversial in terms of free speech as well, in the stand-up comedy circles in Malta. Very good. Okay. I'm talking about Dan Schwirep's case and Gordon Manche's case. Okay. I don't know if you've heard of it. Yes. You heard, okay. That's Dan Schwirep called the pastor Gordon Manche an asshole, and Gordon Manche sued him for it. So that's a typical example of a case where I believe that freedom of expression shouldn't be interfered with, because especially in comedy, stand-up comedy, the point is to make people laugh. So a big part of it involves insulting the systems, insulting people, especially public figures. So in that case, I think that freedom of expression should be allowed and should not be censored at all in the stand-up comedy circles, at least. That's it. Chris Kembri għal PM News. Grazzi ħafna tal-lena għattumana, ħanerġaw naltaqaw, ħanerġaw niġu, ħanerġaw nelaboraw iktar, nistaqsukom, xini l-opinjoni ta'kom, u nisperaw li jek tarawna ma taqdux tisħu minna. Sinjura, minuta wahda.
U grazzi hemmhekk lil Krista li niżel fit-toroq u ħal kummenti tan-nies. Irridu ngħidu wkoll illi l-ebda kumment ma ġie ċensurat. Li rrid infisseru li ma kien hemmx kummenti kontra Felicien u li qtajnihom. Importanti ngħiduha din, imma kienet ta' sorpriża għalina kif il-kummenti fit-toroq kienu kollha favorija. Nixtieq ngħidilkom ukoll nieħu dan iċ-ċans biex jekk tridu tistaqsu xi mistoqsijiet lil Felicien kif qed hawnhekk tistgħu tistaqsuna fuq il-YouTube channel PMN Malta. Għandna lil Caroline Falzon li ħallet kumment nirreferi għalih iktar tard għax jirrelata ma' mistoqsija tiegħi. Felicien, il-kummenti tiegħek wara dak il-Vox Pop. Jagħtik naqra kuraġġ għall-inqas. Iva, mela, ħanejdlek jiena nirringrazzja l-mulej għan-nies u l-mod kif għadhom waqt din il-kustjoni għax jiena kieku m'għandix il-alla u ma nifukax fuqu, stajt jew mort naqbes. Jew stajt nispiċċa isptar tal-moħħ. Ħuti, waħda minn ħuti ċempilli tikbi x'inhu ma jgħidu. Qed ibni, Engi, ma rridx ninsa binti wkoll għax binti hija Kristjana bħali u taf x'għedt jiġifieri u kien qiegħda tweġibhom ukoll. Imma għandi wieħed minnhom, Engi, ma qed iċempluli ħbibi, x'inhu jiġri ma, please għamel video u rihom ngħidilhom x'inhija l-biċċa tax-xogħol. U għamiltu l-video? Iva, għamiltu l-għada, għamiltu, Iva, biex nispjega. U jina nagħmel kull nhar ta' ħamis bħallum bħal dalodu per-każu, għandi fuq il-paġina tiegħi, mhux paġina, insomma l-profile tiegħi ta' Facebook nagħmel dwar il-kelma talla wkoll. Ġifieri bdejt intihom l-iskritturi xtejt u hekk u kollha jgħajruni. Jitlob maħfra, x'irrid nitlob maħfra jien? Jekk jiena met xejn ħażin imma jiena kull ma qed x'hemm miktub u x'ġara. Issa jekk tridu temnu, jekk ma tridux temnux. Imma din hija l-kelma talla, ġifieri jekk intom ħarriktu lili tellajtun il-qorti, mhux lili tellajtu, il-Alla nnifsu. Din hija storika ta' li ġrat. Għax din qed ngħidilkom il-hate speech Alla ġifieri. Meta Alla għandu dik l-imħabba kbira lejna. F'dak il-perjodu wara li ġara l-każ, ġifieri qed insemmilek mill-għada. X'kienu il-riperkussjonijiet fuqek u fuq in-nies ta' madwarek għax huwa tajjeb illi tinħeba wara keyboard u tikteb post u tajjar. Imma itellaw ir-ritratti ta' tfal tagħhom dawk il-hate speech li kienu qegħdin jagħmluha. Itellaw ta' tfal tagħhom dawn sindrom, ġifieri dawn dnub. Jien fejn qedtek? Fejn? Weġġaw lili. Il-familja tiegħi. Dik kienet trial by Facebook. Okay? Ma kienx ħadd min ikkommenta ma rax il-programm. U min ra l-programm u kommenta kontra, ignorant ma zetta. It's that simple. Kien hemm min bat li għandhom tfal disabilità. Fil, jiena fimtek x'rid ngħid, jiena għandi t-tifla tiegħi hekk u dawn nisma' qasnafhom. Irrid ngħid l-ewwel ara ma beda Dr. Soler. Nixtieq insemmih minn hawn. ċempilli qalli trid inġib xi ħaġa u ġab. Raħ l-avukat li kellu mbagħad isir laqas kont nafu l-avukat wieħed mill-avukati tiegħi, Benjamin. Raħ u x-xerjaħ ta' doktor għalli naqbel. Għax Dr. Soler qal mela allura nistgħu nakkużaw il-Knisja Kattolika kollha. Għax dak li tgħallem? Il-patrijiet l-ispijiet kollha. Mbagħad bl-arċipriet u kien hemm programm reliġjuż li hemm channel hawnhekk. Ġifieri assessin daw u ma femux xetti. Allura dik hija Knisja ta' Kristu.
biex laqqas jafu jiena xrid tinfisser. Għax ma qalulhom xejn fil-isjen qalet dak li nagħmlu aħna. Fil-isjen nixtieq illi tidħol u tispjega inti minn xi għaddejt. Mela, bdejna. Naf li xar wara kelli mmur nagħmel kunċert bil-studenti tiegħi u mill-ewwel ċempluli. Dan kien jirrikjedi li kelli nitħallas jiena, kienet tal-World Children's Day, u kellhom minn fuq ġifieri minn naħa ta' fuq ġifieri mill-awtorità biex lili ma jġibunix hemmhekk. Biex iwaqfuni. Mela dak kien l-ewwel wieħed li jien tlift il-flus. Kieku tafu jien għandi studenta tiegħi li hija autistic, kieku tafu kemm ċemplula lill-omma, tħallix tmur, kulħadd jgħid tħallix tmorrux għandha din, u fuq il-medja wkoll. Jaxina nallem studenti. Nista' nagħmel kumment. Mela. At this stage in the game, jekk tħares lej ix-xogħol li tilfet, is-studenti li tilfet, damage to reputation, it's not quantifiable. Ma tistax tagħmel figura fuqu, għax da mhux tgħid tilfet ix-xogħol għas-sena li għaddiet, għax di issa daħlet f'ras in-nies, ġara li ġara fil-qorti ma jagħtux każ, the reputation is damaged permanently, right? Permanenti. Min se ħallasa di? Min se should we seek damages mill-50 faceless people li fetħu l-kwerella in the first place? Fil-fatt kont ħanista. Jew naqbżuha għax ma nistgħux inkellmu lill-Minister of Equality Malta għax ħarġet kontri wkoll u morru dritt Strasbourg Court, il-Court, European Court of Human Rights. Because that's where this is heading. That's where this is heading. This has gotten too high for the local illegal eagles to fly. Okay? What we need is a European lawyer who wants to make a name for himself. Who għandu kas open and shut though. Irrid nirringrazzja wkoll il-Peppi għax kien għamel Kont ħanistaqsik fil-fatt. Dak mill-ewwel ukoll. U ġab kelma ta' xett jien. Għamel il-transcript. Iva, għamel il-transcript. Peppi, anka wara l-ħarġa sentenza tal-qorti kien voċiferu ħafna. Imma fil-isjen, apparti Peppi li nixtieqek tidħol dwar is-support li urik pubblikament. Kien hemm nies oħra kemm jekk huma nies normali, jekk huma nies minn ċertu awtoritajiet, kellek support jew Peppi biss? Minn dan it-tip. Kien hemm minn wara wiċċu, ġifieri Peppi ħareċon u għalik, għax dik il-verità. Ejja. U dik. Jiena ġejt blokkjata ġifieri anka bħala kantanta ġifieri, mill-ewwel ċemplu li kelli suppost programm jien, mill-ewwel ċemplu li qalu li ħajkonna biex ma niġix. Il-medja hija l-pubbliċità mhux għax nitħallsu aħna ma tammorru tax dejjem bxejn hawnhekk hawn Malta. Dik oħra. Imma insomma, Tmur b'xej Tmur b'xej u they stitch you up with loaded questions and smart editing. Diki, jiena tila ara ma jfettilekx terġa' tmur. Ara ma jfettilekx terġa' tmur because these people are dishonest u they work għandhom MO li jużawh. U l-MO irrepetaruħu ħafna drabi ma terġax tersaq lej popolin. Il-medja illi salbitek, ejja ngħidu hekk, hemm diversi pjattaformi tal-medja, kemm tal-aħbarijiet, kemm tawk spazju wara l-inqata' is-sentenza tal-qorti. Kien hemm Carbonaci. Nobody retracted imma. Partit Nazzjonalista ma retractijax. No. Il-Kurja retraktija id-din in the court case, right? Nej, in-nies, il-Ministru tal-Ekwalità, she doubled down, mux tal-li, she doubled down. U għallet il-kas ma kienx validu, għal di qed tikkwestjoni għal-validità tal-Qorti ta' Malta, right? Where probable cause waħda ma kienx hemm. U tnej, the case was followed with more zeal than was necessary. Għax ma kienx hemm kax tirrispondi. U baqgħu sejrin. ċerta personalità fil-medja. You know? L-istess ħaġa. At the end of the day, hija personali, fil-isjen hija bnidma high profile, okay? She's an easy target, right?
li kieku jsibu libes u xi ħadd jieħodhom il-qorti lura għal-livell, kieku hemmhekk jaqtawh. Il-kummedja jaqtawhom kollha, you know? Felicia, nixtieqek tgħaddi messaġġ forsi lill-medja li ma tagħtekx vuċi. Tixtieq tgħidilhom xi ħaġa minn żgur ma tibżax anke qedtilhom. Jiena pretendejt li għall-inqas jarġa' jġibni fil-programm Quentin tal-li ġara. Ma jaqbillux. At the end of the day, għalhekk ma ġabekx lura għax ma jaqbillux. Forsi Quentin isegwi dan il-programm u forsi jilqa l-istadina tiegħek fil-isjen. Qatt ma tista' tgħid. L-importanti li mhux se tmur. Għax anke Karl. Se jkun hemm ir-raġel jiġifieri. Di iżewwiġ ta' f'Mejju li għadda. Tony. This case was a gift with purchase. Fil-fatt qed issemmi żwieġ inti waqt li għaddej dal-barax kollu kontu qed tippreparaw biex tiżżewġu. Kif ġimgħa qabel kelli il-qorti. Il-qorti ġimgħa qabel. On the 16th u on the 24th. U mhux tal-li hekk imbagħad ġabu fuq il-medja li aħna żewwiġna u bit-teddejt imbagħad. Aħna għadna ma nsejniex ta' jien teddejt ukoll. Inqas jafuni. Għax id-daddy marbija bil-motur. Le noħroġ bil-Bugatti Veyron li 12 sena ma jkollek karozza biex trid moralija. Baħnan, jew kummenti hekk minn kemm jaħarquni. Għax juru li Malta għaw ċerti nies li għandhom IQ, room temperature, numru għola minn ċerti nies li għaw dal-pajjiż, you know? Is klimek, men, is klimek. Tkunx mażetta, tkunx parti minn marmalja. You know? Dwejja ta' nies, men. Jien nara kommenti fuq Facebook. Dal-ħodu kien hemm preżentatriċi fuq il-gwida tellaw għax ridet titlaq telqet mix-xogħol biex tuħsib it-tfal. H-word għal-awla, okay, dil-mara, sempliċement għax għaletek, li kella terġa' tmur fuq il-gwida biex tispjega ruħha. Għalfej għandha bżonn tispjega ruħha. Għax inti ta' Fordja titlaq maħna mela dijejra, di bbażata flejra. Right? U trolling qawwi, jien kieku rrid nitrolja, naf nitrolja. U naf nikteb bil-Malti. Right? Mhux kif jikbu da trolls għax ġeneralment mal-edukati jkunu dan nista meta tara l-spelling tagħhom u l-grammatika tifhem għalfejn moħħhom ma jaħdimx kif jaħdem. Tony, qed narak hawnhekk imbaqbaq. Jien ħanejdlek, jiena biker, right? U nidħol konna morru charity runs, affarijiet hekk. Jien issa ma nagħmilx iktar affarijiet ta' karità on an individual basis, one-on-one basis. Għax jien ma rridx nagħti donation lil xi group ta' disabled, u mbagħad il-flus li nagħti flok jgħinu li disabled bihom jgħidu li xaħat il-qorti bihom. Allura jien waqaft. La ta' Bjorn tal-ALS, la ta' John Bandi, min bata. Jien kontom fuq 200-300 euro fis-sena. Għax il-rides tmur tagħti 20 euros, 10 euros, raffles, bla bla. Min bata, umma bataw. U l-avukati min ħajħallasom li jien? Jien m'għandix minn fejn. Trid tħallas? Għax jiena każ kriminali tiegħi. U li kieku weħilt, kont neħelp minn għand sirt nafal għax emmen. 25,000. Meħe u ħabs. Ħabs. Għalfejn. Fuq kelma li ma qalitx. Fl-aħħar minn l-aħħar anki l-maġistrat għalfejn qegħdin. Jekk kienu dawet jgħidu dal-150 ruħ, these 150 faceless morons, okay, qed jgħidu di qalet hekk. U ma qalitix, għalfejn qegħdin hawn. Right? To talk about my feelings, the facts, fl-aħħar minn l-aħħar, facts do not care about anybody's feelings. Laqqas tagħna. La tiegħi, la tal-Felicien, u laqqas tal-150 ruħ bla wiċċ. Għax din meta jiena għala da kollu u li jagħmlu dil-petizzjoni u daw l-affarijiet, xi ħadd ċempilli fil-ħi ipprepara lista, għamel il-telefon number tiegħi wkoll, tihom il xi ħadd li tafda.
immaġinawni lili, kull karozza u dakinhar għaddew għax tal-pulizija kull waħda li bdejt nisma' s-sirena da fil-għaxija. Bdejt tibża illi. Mhux bdejt naħseb waslu. biex Waslu jiġu għalija, jidruk. iva. Hekk kont qed tistenna. Ija, mela. Jien meta rajx ġara l-istess ġurnata ċempiltela, qedtila fil se tispiċċa l-qorti fuq għadi. U veru, u jimdejt nejlu, le, jina dak li jett jina. Kont naf, Bil-kelma, bil-ewel għalli, La darba tiddefes NGO, right? Daw l-NGOs saru il-vera, they're on the gravy train. Umbat, kull ma jamlu, they look around and look for something to be offended by. Ixini, and then they react to it. Et joqtlunna l-libertà tal-espressjoni. Umbat jiena bniedem li jiena free speech absolutist. You can come and call me a dickhead to my face. I'll not like it, but I'll give you the right to say it, right? Dan nis mhumiex hekk. Dan nis jgħidilhom disabled jieħdu għalihom. Mela xint, abled? Yeah, what? We've lost all sense of logic. Yeah? U mhux in qed insemmu daw in-nies illi ħarkuk illi m'għandhomx wiċċ apparti ovvjament l-istend tal-Ministru u individwi oħrajn. Tistenna skuża minn dawn in-nies? Ara, għax jiena ħanejl. Ikolli nistaqsilek din il-mistoqsija għalfejn għax jekk dawn il-150 persuna sissa dom għamlu oħrajn. Mux tal-għaj double down u għalu l-kas ma kienx validu għax ma telawx. Ma mux kolla. Imma tistenna apologija. Le, kolla, sorry ta. Għax jekk hemm 150 ruħ imdefsin fiha di, jiena mhux daw. Il-150 inaqdu għamlu l-complaint u grupp wieħed, NGO wieħed qed jitkellem on their behalf, all of them, il-150 li huma, right? Meta tfaċċaw daw, meta nqata l-każ biex jgħidu li ma xedniex. Ma nafxek ma tafux li l-Prim Ministru ixxerja il-vlog ta' Peppi u għalli jaqbel miegħu. L-issemmi il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru. L-istess Prim Ministru qal li se jagħmel xi liġijiet sabiex in-nies ta' ġewwa, ġifieri il-Ministri ma jitilgħux il-qorti għal xejn. Allura, bl-istess argument, nisbħalek għandhom jitilgħu il-qorti għal xejn. Jien ċittadina Maltija wkoll, ġifieri suppost m'għandix għax ma kienx hemm. Ġifieri għax bħala l-ispetturu u dak iż-żmien kien surġent, stenna naqra ħuna paċenzja x'in kellha ninsa. Jassa da ċempilli għalli għalli ejja naqra inti għalli naħseb ta' fuq liema, għalli minn flok nibatlek. Ġifieri dal qasbat, suppost bat pulizija. Ma nafxek mhux suppost ġejt immanittjat. L-istess pulizija li huma masakrati fil-medja wkoll, però miegħek urew ċertu umanità. Iva, għax ħas għalina għalina naf li inti meċċejn, ħażin jiena fl-opinjoni tiegħi, għalli ma ta' fuqi irriduni bil-fors li inresqek il-qorti. Għetlu għemme miex tagħmelu. Jina, il-bebi ħanafa sew, u naf minn xie xaddew, id-disċipli ta' Kristu, ġifiri, kont lesta ġifiri għal-mulej, jalla, li minn din is-situazzjoni hu l-glorja u daw l-affarijiet għal ħaddieħor ma jarġawx isiru. Għax qed ngħidilkom jiena, li kieku jien m'għandix il-Alla, l-ewwel ħaġa li għamilt ħfirt. Fil-fatt inti għamilt video wkoll u xek wara sentenza xi ftit jiem wara għamilt video li għadt li ħfirt u li tirringrazzja lil min kien madwarek u li qed taħfer. Le, ħfirt mill-ewwel. Għax hekk jirrikjedi u. Imma bħalma ħfirt inti qed ninsisti fuq għad il-mistoqsija. Inti tippretendi xi forma ta' apoloġija minn ximkien. Inti għaddejt minn kalvarju. U tlift il-flus. Min sa jirreplace dan? U min sa ħallasom li? L-min sa nfittxu, in other words. Inti għalik u għalikom, minu accountable għal dan kollu? Min imexxiju? Jien għalija accountable leġi. That's simple.
It's her screw up. She She was advised not to follow through with the case, and she decided to make a political point. There's that wokeness thing again, right? And do it. Dilla ġilanna taf beċa. U għafġita sob ta' fil-nisjen. Għafġita sob. Jena għalija in an ideal world, we forget compensation, right? And save Malta the hassle and get the AG to resign. That would be the ideal case scenario. Tony, għalik, lim kienet l-ikbar inġustizzja f'din is-sitwazzjoni, ġifiri li eċet l-isjen u li eċtu intom. Waħda li vera dejqitni hija l-Prim Ministru actually ħareġ jaqbel ma' Peppi. Because my question for the Prime Minister is, when were you where the duty hit the fan? Kien jaf x'inhi tgħid, żgur li kien jaf x'inhi tgħid il-Ministru li qiegħda under his tenure. He's the boss. He obviously doesn't have his ducks lined up. If he's agreeing with us and his minister is doubling down after the case, there's some kind of conflict there, you know? Imma li kiku ikolkom tibbilanċjaw l-imkienet l-ikbar weġa. Specialment inti fil-isjen, għax inti kont il-target, hija il-weġa illi in-nies hemm barra, il-poplu komuni qed nitkellem, attakkawk mingħajr ma semgħu, jew inkella l-inġustizzja mill-aspett ta' awtoritajiet. Li kieku jkollok tkejjel. Li milik. L-awtoritajiet għax in-nies jasra. In-nies jitmexxew minn imnieħrhom, right? Marmalja, mob. In-nies meta kienu jiltaqgħu miegħek fit-triq. Jarani jena, sejra nixtri. Imma kienu jevitawk, il-ħsibijiet li kienu għaddejjin, minn ġo moħħi. Kontisti toħroġ fit-triq fil-isjen. Għax imbagħad jiena la jiena ma milċej ħażin u li jiena għandi l-mulej miegħi. Le ma konx nistina wej, bqajt sejra, bqajt għaddejja. Ġifieri ma xkont qed taħseb dak il-ħin. Immaġinani għal-bidu kont inħossni li anka biex imur nixtri bil-stonku tiegħi uġani. Għax min jafx qegħdin jaħsbu fuq issa jaħsbu li jridu ta'. Imma dak iż-żmien kont qiegħda kont sensittiva. Imma kellek kont iltaqa' ma' xi forma ta' fuq il-medja solidarjetà minn nies jew iva ta' iva. Mela kien hemm ukoll u anke kien hemm nies jiġifieri li bis-saħħa ta' dal-programm ġew għand il-mulej ukoll. Dik hija l-ferħa tiegħi. Ħanejdlek jiena tant niffoka fuq Ġesu. Tarbok tiftakar konna qegħdin nitkellmu. Taf kemm dejt nikbi għal daw li tellawni l-qorti jien, għal kompassjoni li għandhom. Għax li kieku jafu lil Ġesu. Ma kienux jagħmlu hekk. Nixtieqhom li jkunu jafuh. Għax daw ġew użati biex kisru lili. Apparti il-kelma tal fil-isjen li inti temmen bija u għandek kull dritt illi temmen bija. Min kienu dawk in-nies illi għax irridu ngħidu illi il-bullying u dak li għaddejt minnu ovvjament ikollu effett fuq is-saħħa mentali. Ġifieri li kieku inti ma kontx persuna b'saħħtek. Kifet qabel stajt mort naqbes. Ġifieri li jagħmluli. What kept you going? U lim kienu n-nies illi apparti ovvjament Tony li dakinhar qalli tejni kien adwatiju, tejni kot skritturi ħalli nibda ntemmalhom ma' wiċċhom. U naħseb kienu tajbin għalih ukoll. Qed niggosta lil Tony li bidmuh fajnejh li biex tara kemm vera ħassalik u għadu jħossalik. Dak. Għall-inqas għandek pilastru miegħek illi. Nafx għalli l-mulej fuq. Għalli he is precious. He is. Mill-li qed nara. U għamili li forma il-klim bid-deb dal-mulej. Nisma l-mulej jgħidli. Qabel ma żewwiex tetlu please, urini mulej il-pass li ħanamel. Kif taraw il-futur ta'kom minn issa l-qoddim? Jina kollox inħalli fidejn Alla ta'.
Jiena nimxi xiġralek hi qalbi tiegħi. ċeħi, futur. Il-futur mhux aħna nagħmluh. X'tixtiequ? Nitla' ma' Malta. Ilu ta' ilu. I'm going to have to step off the set for a second. Skużawni. Ma jimpurtax. Felician, meta tara lil Tony li bdil-weġa, xi tħoss? Għax hija ċara li din mhux xi ħaġa li batejt waħdek. Seta' midda. U ħanejdilkom ukoll. Wara dal-każ, 5 tim wara, għandikun xi 5 tim wara. Mit it-tifel toħti, battak tal-qalb. U kienu kol ħakedda u beda jibatilhom fuq Facebook u jikkomunikaw 45 xi ħaġek. Okay? Midbaqbi għaliħa jirrispondi u kien qiegħed jikkomunika wkoll mat-tifel tiegħi Engi. Għax Engi wkoll kien tifel tiegħi ta' sapport għalija wkoll. U ħasra niftakar f'dak l-affarijiet. Beda jibgħat li t-tifel tiegħi ħanejt xi ħaġa pożittiva wkoll. Ħanitqu. Għax jiena ċertu affarijiet ukoll nagħti każhom naqashom. Beda jibgħat li t-tifel tiegħi screenshot tal-profile tiegħi. Għalli qed tinduna ma. U jien qed nifhem xejn. Għalli ma, ara kif żdidulek il-followers. Tal-famużi followers kemm jagħmlu differenza. Għax ħajjar nidħaq. Għalli Roma, għalli ġifieri daw kienu ma followers, allura jiġu li dawn iridu jkunu jafu iktar bija jien naf ma nafx. Jew iridu jsegwuni. All right, but Mother Nature doesn't care about your podcast, unfortunately. Nibdew nagħlqu wara din il-diskussjoni interessanti ma' Felician u anka ma' Tony. Nispera ħanejdlek għax kien hemm anka l-istudenti tiegħi baqgħu hemmhekk ta'. Speċjalment din tlift l-sponsors, kelli sponsors minnhom jiġifieri il-mod kif kellmuni laqas ħallewni nispjega. Għallu li leta, nis nkompli, għadek ma tafx kemm ċemplu l-nies, kif hija tisponsorjali l-dik. Għedlu jaħasra jiena meċċejn, ma jinteressanix, t-tlaqlem. Weġġani, għax dan jafni l-aktar l-binti. Jafx nisaħna il-mod kif trattani ġifieri jara naqra n-nies kemm jinfluwenzaw, Għalija takeaway taħħa hija tkunx parti mill-marmalja. Don't be a brainless twit. Find out the facts before you comment. That's simple. Għax id-damage li qed tagħmel titfa' messaġġ, titfa' x'ismu għal daqsxejn dopamine, għal 4 likes fuq Facebook, right? Imma dak il-komment qed jagħmel damage, dak il-komment qed jagħmel ħsara vera u ħsara personali. And your likes are not worth it. Okay? Dil-ħaġa li jridu taqrom. The same faces on Are You Being Served? Every day, the same faces making the same kind of comments. Li issa sirt nidrom bl-ismijiet. Right? Għax rajtom jikkommentaw fuq tagħha. Dawk l-istess nis li kommentaw fuq tagħha, ikkommentaw fuq il-gwida dal-ħodu, fuq dik il-prezentazzjoni, l-istess nis. Voldi daw keyboard warriors. They have a boring life and misery likes company. Okay? Fl-axħar mill-axħar huma miserabli u jgħiru għal-minu ferħan. So they want to bring people down. Tkunux parti minn marmalja. Use your noodle. God provided you with one. You only need to use 10% of it to be successful. Right? Mux 1%, 10%. Użawa. Felician. Tkunux mos, tkunux il-naċ ta' bendu, jgħidu Malti. Nibdew nagħlqu x'messaġġ tixtieq tgħaddi lil min qed isegwi dan il-programm. Mara diġà avżajthom. Taraw xi ħaġa fuq il-medja, l-ewwel araw in-naħa l-oħra.
kif jgħidu tisma' żewġ tiqniepen. Mhux taqbdu u tiġġudikaw. Alla li jiġġudika, jiena meta insemmi nikwota mill-kelma talla, meta jgħiduli qiegħda tiġġudika, mhux jien inkun qiegħda niġġudika Alla nnifsu għax jiena sempliċiment qiegħda ngħid dak li hemm miktub. Issa jekk trid toħodha. Jekk ma tridx ma tismax, imma m'għandekx għalfejn għandek toffendi ruħek. Jekk trid, jekk jiena ngħidlek li inti ikraħ jew kera. Imma veru ikraħ jew kera. Tagħtux każ. Tiffukawx fuq daw l-affarijiet ta' xjejdu n-nies. Ġesu qalilna ħaġa. Imxu warajh u ffukaw fuqu għax min jimxi warajh ma jintilifx. Jiena naf fejn sejra, jiena naf li ħan nintaqa' miegħu. Għaliex mhux għax imperfetta. Le, imma għal dak kollu li għamel hu għalija fuq is-salib. U għal dawk li jridu jaċċettaw bħala s-Situ Salvatur tagħhom. That's it, nitolbuh maħfra numiljaw ruħna, għax aħna xejn dudu minn dak li jinten. Ħateħduha poffiża għamlu intom. Sakemm iva. Jiġi xi ħadd jgħidlek tajja nidudu. Għalek sar saħta Ġesu nnifsu. Ġesu nnifsu għalina. Imma rridu nsegwu lilu iftħu l-Bibbja xejn ma ngħidilkom jiena. U jalla li ma tarġax tiġri fuq xi ħadd ieħor. Għax ma nafx kif jista' jkampa dan. Jien li ġrat lili, suicide, homicide, canticide. Ma nafx is-saħħa l-għandha dal-maret ngħidlek, I have physical strength, jien naqlab kull maw, kont naqlab kull maw. Imma saħħa as far as moral strength is concerned, was probably ma naf l-ħadd li b'saħħtu and in their convictions as well, Hija mara tajba issa jkunu xi ħadd ieħor irid jgħid li hija whatever, it's up to them. Usually they don't know her. In this way, the people that know her know, Felicien, Tony, jina nixtieq nirringrazzjakom tal-li tajtuni din l-opportunità li nintervistakom it-tnejn intom. Anki aħna. Nispera li kienet esperjenza pożittiva għalikom u nittama illi il-futur ikun ħafna ħjar għalikom it-tnejn minn issa l-qudiem issa li għalaq dan il-kapitlu. Whatever x'tiddeċidi nittama illi tkun deċiżjoni għal ġid tiegħek u għal dak li għaddejt minnu jekk tkomplix bl-aspett lokali. Il-mulej ngħidlu hi, it-triq inti ġiġa preparajti li dik hija l-aħjar għalija. It-triq li prepara li hu, mhux li nagħmel jien. Għax jiena bnidma għax hu qal mara tajba, ma ħadd mu tajjeb għax kulħadd jiżbalja, Alla biss huwa tajjeb. U nagħlqu fuq dik in-nota, Tony. Nirringrazzja lil daw kollha li segwewna illum. Jalla sibtuħ ta' interess u forsi jekk tallimna xi ħaġa llum hi illi ikun dejjem tajjeb illi minflok niġġudikaw persuna fġieħ il-libertà tal-espressjoni. Iva tajjeb li jkollok il-libertà tal-espressjoni imma huwa iktar importanti kif inti tuża l-kelma. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna.